Rapport ta' inkjesta dwar is-sistema tal-smart cards li kien ikkummissjonat mill-Ministeru tal-Edukazzjoni jinnota diversi nuqqasijiet fil-mod kif kien jitmexxa l-Maintenance Grant Board. Nuqqasijiet mhux żgħar tant li r-rapport jirrakkomanda lill-Pulizija biex jinvestigaw lil Mario Schiavone. Mario Schiavone bniedem f'dat ħafna minn esponenti nazzjonalisti kien iċ-chairman tal-board li jmexxi l-iskema. Għal xi żmien kien ukoll kellim tal-eks Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina. Ir-rapport li fih 116 il-paġna jikkonkludi li l-iskema tal-smart cards kienet orkestrata minn dan Schiavone. F'partit tar-rapport jingħad li Mario Schiavone u Stephen Cordina li kien segretarju tal-board kienu jimmanipulaw u jorkestraw l-iskema bħal fewdu b'deċiżjonijiet li jittieħdu biss miċ-chairman. Ir-rapport ta' inkjesta spjega kif legalment dawn kienu deċiżjonijiet li suppost jittieħdu mill-bordu mhux minn persuna waħda. Għal daqstant kien irrimarkat kif l-aġir ta' dawn il-persuni kien kontribut ewlieni għal sitwazzjoni li komplit sejra l-lar mingħajr ebda ċekjar u kontrolli. Jidher li dan l-aġir kien wieħed konsistenti minkejja li kemm il-darba ġibet l-attenzjoni tal-Awditur Ġenerali. Jirriżulta wkoll li meta l-bord ma kienx ikun iltaqgħu minn flok ikun iddeċida Mario Schiavone waħdu, dan kien jitlob ħlas daqs li kieku laqgħa l-bord. Din hija waħda mir-raġunijiet ewlenin għax kienet rakkomandata investigazzjoni dwar miżappropjazzjoni. Meta kunt għatjat mill-ġurnali Torċa Schiavone defenda l-pożizzjoni tiegħu u għal il-ftit li tħallast paragunat ma' xogħol li għamilt kien kollu ġustifikat.